L-imħallef Consuelo Sherry Herrera ma laqgħetx it-talba min-naħa tal-persekuzzjoni u d-difiża biex Elliot Paul Busuttil jiġi kundannat 35 sena ħabs wara li ammetta minflok għadda ġuri li qatel lil Mario Farrugia u bl-attentat taqtil ta' raġel Bulgaru f'Taqali. Busuttil ġie mmultat 70,000 euro nagħta sentenza ta' 42 sena priġunerija. L-imħallef qalet li qed iżid il-pjena b'7 snin għaliex il-fatti dwar kif seħħew ir-reati jimmeritaw pjena aktar ħarxa. Id-diviża ta' Busuttil qalet lill qorti li l-pjena ġiet diskussa mal-Avukat Ġenerali u li kien hemm ftehim ta' 35 sena li skont il-partijiet hi waħda ġusta, iżda l-imħallef tat sentenza aktar severa. Busuttil ammetta li qatel lil Mario Farrugia ta' 62 sena f'Marzu tal-2022 bil-vittma jinsab mejjed fil-bagol tal-karozza tal-vittma stess f'Ħalqormi f'April tal-istess sena. U ammetta wkoll każ ta' attentat taqtil fuq Emil Vasilev Marinov, Bulgaru ta' 57 sena, li nstab Taqali mixħut mal-art fadira demm. Marinov kien ġie aggredit fit-13 ta' Wissu tal-2020 għal ħabta ta' 11 ta' filgħaxija. Busuttil kien ġie akkużat ukoll li seraq ammont ta' flus kontanti minn għandu. Bil-provi li ħarġu waqt il-kompilazzjoni rigward il-qtil ta' Farrugia, Elliot Paul Busuttil kien inqabad mis-CCTV cameras joħroġ mill-karozza fit-30 ta' Marzu tal-2022 fis-6 ta' filgħodu wara li waqaf fil-wied ta' Ħalqormi bil-karozza ta' Mario Farrugia li kien jagħmilha tax-xufier tat-taksi. Mario Farrugia nqatel b'45 daqqa ta' sikkina u dan id-deliett seħħ fil-luggage boot tal-karozza tiegħu stess. Intant, il-qorti permezz ta' sentenza studjata immens tal-imħallef Sherry Herrera talbet lill-Ministru tal-Ġustizzja jipproponi emenda fil-liġi biex il-vittma f'każi kriminali jibda jkollu sem ta' veru fil-ġuri.